Il-kura tal-għajnejn fost it-tfal qiegħda dejjem tavvanza. F'Malta qed isir investiment permezz ta' makkinarju ġdid u żieda fil-proċeduri li jiġu offruti b'xejn fl-Isptar Mater Dei. F'intervista, Martin Gallia, speċjalista tal-għajnejn tat-tfal, spjegalna kif matul il-prattika tiegħu barra minn xtutna ra modi differenti ta' kura li xtaq li jibdew isiru f'Malta wkoll. Minkejja li kienu jsiru proċeduri fost it-tfal li jitilfu għajnejhom, illum il-ġurnata żdiedu l-proċeduri tal-kura fost it-tfal. Affarijiet oħra bħal katarretti fit-tfal, affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' operazzjonijiet fit-tfal ġewwa fuq in-naħa ta' ġewwa tal-għajn. Ma jidhirlix li kienu jsiru. Matul is-sena li għaddiet, inxtara makkinarju speċjalizzat tat-tfal. It-tfal essaċ mhumiex adulti żgħar. It-tfal huma tfal. Qed tifhem, ċertu affarijiet huma speċifiċi għalihom. Inxtara wkoll apparat li jaqra l-pressjoni fl-għajnejn. Dan biddel il-mod ta' kif tittieħed il-pressjoni b'riżultati aktar preċiżi u sikuri u li jista' jintuża wkoll fuq it-trabi. Rajn equipment l-istess li toħodha l-għandek bżonqtar, il-pressure u toħodha bil-tifel imqajjem jew tifla. Qed tifhem u tista' tużaw f'babies. Martin Gallia semma kif jixtieq jintroduċi il-Visual Electrophysiology, metodu li jindika il-livell ta' vista li jkollha persuna permezz ta' dawl trasmess f'lajn li jagħti r-riżultat dwar il-vista. Dan il-metodu jintuża l-aktar fost it-trabi u tfal f'każ ta' dubju dwar il-vista tagħhom. U tkun tista' tkejjel kemm qed tippikja lajn minn dak id-dawl u kemm minn dak id-dawl minn dawk is-signals qegħdin jaslu fil-moħħ. Il-vista teqpa' tiżviluppa sal-età ta' 8 snin u f'ċertu każijiet sa 11-il sena. Aktar ma nikbru fl-età, aktar hemm ċans li l-vista tevolvi f'short sight. Infatti, riċerkaturi li l-maġġoranza tal-popolazzjoni Maltija hija short-sighted. Aktar ma persuna tkun short-sighted minn età żgħira, hemm ċans akbar li tisviluppa l-katarretti minn kmieni fl-età. U għatem billi rrimarka l-bżonn li l-persuna titfaħar sita lejn oġġett il-bod biex tgħin il-vista. Din it-twissija hija aktar importanti fost it-tfal li għadhom fil-perjodu tal-iżvilupp fil-vista. Koraġġihom iħarsu fit-tul, issa fil-bot, qed tifhem. Issa kif ħadd tagħmel hekk, jekk inti qiegħed barra imma u ħatara sfur pereżempju dak fil-bot mhux m'hemmx għalfejn tħares lejn naħa l-oħra ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.